Inselmilkom. Illum l-ewwel jum tax-xahar ta' Novembru, il-Knisja qed tiċċelebra l-festa tal-Qaddisin kollha. Nilqakom għall-Quddisa tal-lejla mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Matul din il-Quddisa, żewġ seminaristi se jitolbu lill-Arċisqof biex jaċċettom bħala kandidati għall-ordinazzjoni djakonali u saċerdotali. Mulejhnina, Kristu hnina, mulejhnina, Qaddisa Marija Umm Alla, sammik il, Anġli qaddisa ta' Alla, San Ġwan Battista, San Giuseppe, intom il-patriarki u l-profeti, San Pietru, San Paul, Sant'Andria, San Ġwan, San Ġagbu, intom l-apostli u l-evangelisti, Santa Maria Maddalena, Santa Marta, intom disċipli tal-Mulej, San Stefnu, Sant Ignazju t'Antiochia, San Laurent, Santa Perpetua u Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Agata, San Massimiliano Maria Kolbe, San Oscar Romero, intom qaddisin martri ta' Kristu, Beatu Karlu Acutis,
Beata Laura Vicuna, San George Preca, Beato Natio Falzon, Beata Deodata Pisani, Addisin kollata alla, Spiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti waqt li niċċelebraw il-qaddisin kollha jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nitolbu li l-qaddisin jinterċedu għalina quddiem il-ħniena qaddisa ta' Alla. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti, tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
solenni biex nagħtu ġieħ lill-qaddisin tiegħek kollha f'daqqa għall-merti tagħhom. Il-qattalb li tant qaddisin joffrulek għalina u xerret fuqna bil-kotra il-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-Ħaj min-naħa tal-Lvant u bleħenoli għajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta' li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom: tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq il-ġbien tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien il-att tal-issiġillati, 144,000 is-siġillat minn kull tribù ta' wlied Iżrael. Wara dan, ħarist u ara, kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda, minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u lsien, waqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-biesi twal bojot u bil-frijej tal-palm f'idejhom. U għollew leħinhom u bdew jgħidu: is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, il-erf, ir-rattaħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: dawn li għandhom l-ilbiesi twal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jien. Imbagħad qalli: dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħassluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Flimkien? Tal-mulej il-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar wettaqa. Flimkien? Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf fuq qalbu safja, min ma taxruhu għal fruwa. Flimkien? Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Flimkien? Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżiż, araw bliema mħabba ħabna l-missier, nistgħu nissejħu quliet Alla u tassew aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma għarfitx lilu. Eżiż, issa nafu li aħna quliet Alla, imma x'inhu miktub qudiemu mhux muri lilna. Madankollu nafu li meta hu jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih isir safi bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej.
għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu kif ra l-folol tela fuq il-muntanja u wara li qgħad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu. U fetaħ fommu u qabad ikellimhom u jgħid: Ħenjin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom l-art bħala wirt. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebba. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu wlied Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħenjin intom meta jgħirukom u jippersegwitawkom u jgħidu kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu tennew għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Li tfittex il-wiċċ tal-mulej huwa proċess. Għax il-mulej ma jidirx, imma fil-ħina tiegħu juri lilu nnifsu. U juri lilu nnifsu fil-misteru kbir tal-imħabba. Jekk inti tħobb il-ħuk u l-oħtok li tara, tista' tħobb lill-Alla li ma tarax. Imma jekk ma tħobbx il-ħuk u l-oħtok li tara, kif tista' tħobb lill-Alla li ma tarax? In-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċ il-mulej huwa n-nisel ta' dawk li lesti jaraw il-mulej f'ħuthom, li jiftakru fil-kelma għażiża tal-imgħallem, dak li għamiltu mal-iżgħar fost ħuti, għamiltuh miegħi. Imma aħna salvati, aħna nissaffew insiru qaddisin bit-tama ħienja li aħna naraw lil-mulej wiċċ imwiċċ. Kull min għandu din it-tama fih jallimna l-Apostlu San Ġwan fil-qari li għadna kemm smajna llum. Kull min għandu din it-tama fih li aħna inkunu bħalu meta jidher. Għax narawh kif inhu.
kull min għandu din it-tama fih isir safi. Aħna sfortunatament forsi darrewna li l-Lusija hija xi ħaġa li rridu nġibuha bidejna. Kemm aħna boloħ li pretendu li m'għandniex bżonn lill-Alla li jqaddisna, li juġġustifikana, li jsejħilna u li jdaħħalna fil-għena tiegħu. Jiena inserraħkom, jgħid il-mulej. U għalhekk jgħidilna wkoll ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin mtaqlin. Mhux din hija deskrizzjoni ġusta, preċiża tal-ħajja tagħna, tat-taqbida tagħna ta' kuljum, mal-egoiżmi tagħna, mad-djufija tagħna, mad-dnubiet tagħna. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin mtaqlin u jiena inserraħkom. Għaliex dik il-ġgajta ta' qaddisin li bsin ilbis twal bojot fuqhom huma aħna imsoffija mid-demm tal-ħaruf. Huwa misteru kbir kif id-demm ta' kulur ħamrani jista' jbajjat, jista' jagħmel libsa bajda. U dan huwa misteru kbir għax id-demm imxerret tal-ħaruf huwa demm imxerret għas-salvazzjoni tal-kotra ta' kull wieħed u waħda minna. U l-qdusija tagħna hija opra kbira tal-ħniena ta' Alla. Hija dik il-barka li l-mulej iwiet mhux lil min għamel suċċess fil-ħajja, imma min kellu il-ġuħ u l-għaġġ għall-ġustizzja. Min kien imnikket qalbu ħelwa lil dak li jħenn, li f'qalbu ma jippruvax jinteleb mir-reba, imma għandu qalbu safja minn dak li jġib il-paċi, minn dak li jbati għas-sewwa. Il-valuri ta' suċċess tad-dinja Ġesu jagħmilhom rashom l-isfel u saqajhom il-fuq. Hekk jagħmel biex jurina li fid-djufija tagħna, fil-vulnerabilità tagħna, hemm it-triq tal-qdusija. Jekk biss infittxu wiċċu. Eżis seminaristi, illum il-Knisja tilqakom bħala kandidati uffiċjali għall-ordni ta' djakonat u mbagħad tal-presbiterat. U għal-mument dan il-jum solenni tal-qaddisin kollha li tiftakru li l-merti tagħkom huma l-ħniena ta' Alla imsarfa fuqkom kuljum. Illum irringrazzjaw ukoll għall-eżempji sbieħ li ħadtu minn tant nies li ltqajtu magħhom, il-qaddisin ġirien tagħkom, li jitolbu għalikom u li bit-talb tagħhom li jafu bis-Alla wassalkom hawnhekk. Il-perseveranza tagħkom hija jibsa daqskemm faċli. Ittamaw fil-ħina t'Alla u mhux fuq il-ħila tagħkom u timxu sew.
jersqu dawk li jixtiequ jiġu milquha bħala kandidati għall-Ordni Sagri. Melkim Saliba mill-parroċċa ta' Santa Marija Ħattart. Karlendru Xkembri mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija il-Mellieħa. Eżis ulidi, qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-presbiterat. Kont se nordnakom illum imma ma jaqbilx. Kien hemm saċerdot kien se jordna ħisqof mal-ewwel imma waqfu fil-ħin. Eżis uliedi rrajjaw li mal-min li ħadu ħsieb il-formazzjoni tagħkom u daw kollha li qalu li għafukom taw xhieda tajba fuqkom. U aħna nilqgħuha bil-fiduċja kollha. La darba weġibtu għas-sejħa tal-mulej, tridu tkomplu titħejjew b'mod li turu li intom tajba biex meta jkun il-waqt, mhux illum, tilqgħu il-Ministeru fil-Knisja permezz tal-Ordni Sagri. Tridu intom tiffurmaw ruħkom b'mod li tkunu tistgħu taqdu bil-fedeltà kollha lil Kristu l-Mulej u lil ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Il-Knisja tilqa bil-ferħ dan il-proponiment tagħkom. Alla li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem. Nistgħu nagħtuhom ċabċiba ta'. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżiż. Fiċ-ċokontana nitolbu lill-Mulej Alla tagħna biex isawwab il-grazzja u l-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja li jridu jagħtu ruħhom għas-servizz tal-Knisja. Għamel Mulej li dawn ħutna jingħaqdu aktar bisħieħ ma' Kristu u bħila kbira ikunu xhieda tiegħu fost il-bnedmin. Nitolbu. Għatihom ħerqa kbira għal-ħtiġijiet tal-bnedmin u għamel li għatu widen għal-leħen tal-Ispirtu Santu. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Għamilhom ministri tal-Knisja tiegħek biex bil-kelma u bl-eżempju
iwettqu lil ħuthom fil-fidi u jiġbruhom biex jissieħbu fl-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ibgħat ħafna ħaddiema fil-ħsad tiegħek u għamel li l-Ispirtu Qaddis tiegħek jimlihom bid-doni tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wassal għal milja tal-paċi u l-ġustizzja li bnedmin kollha tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sieħeb fil-passjoni ta' Kristu lil ħutna li jinsabu mġarbin mill-lem u mill-mart biex jiksbu ħelsien u fejqan. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej dan it-talb tagħna u fit-tiba tiegħek kbirek lil dawn uliedek li jixtiequ jikkonsagraw ruhom għal ministeru mqaddes biex jaqdu lilek u lill-poplu tiegħek ħalli jibqgħu sħaħ fis-sejħa tagħhom jingħaqdu bimħabba mill-qalb ma' Kristu saċerdot u jseħħilhom jirċievu kif jixraq l-uffiċċju apostoliku bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missieħ li jista' kollox. Aħna nemnu mulej li l-qaddisin tiegħek diġà qegħdin isalknu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqa' din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġieħ tagħhom u għamel li aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti llum qiegħed tagħtina li nuru l-ferħ tagħna għall-belt qaddisa tiegħek, Ġerusalemm tas-sema li jomna.
fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek biex jifaħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bogħod, aħna wkoll qegħdin inħaffu lejha bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li int tagħtihomna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom u mal-qtajja tal-anġli aħna nifirħu u nfaħru l-kobor tiegħek u bil-ferħ kollu intennulek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfiet kollha li ħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqalgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu t-talb u xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-qaddejja tiegħek.
Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa, qaddisa, il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata, ħal ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneħ lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek bil-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddis ta' ibnek li mtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna li jom mulej għati lilhom u l-daw kollha li jistriħu fi Kristu, Elena, id-dawl u slim. Lilna wkoll midimbin għaddejja tiegħek, nittamaw fil-kotza tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita Perpetua, Agata Lucia, Agnese Cecilia Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem toħloq u tqaddis dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun jiffeja.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna nadurawk u Alla x'fost il-qaddisin kollha tiegħek, inta s-sew tal-għaġeb u waħdek il-qaddis. Għatina l-grazzja li niksbu dusija sħiħa fil-milja ta' maħabtek, biex minn din il-mejda imħejjija lina pellegrini fuq l-art ngħaddu għal-festa tas-sema pajjiżna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla jissebħ u l-ferħ tal-qaddisin
li ġabarkom għal din il-festa tal-lum jimlikom dejjem bil-barka tiegħu. Bit-talb tal-qaddisin jeħliskom minn kull deni u jqawwikom bl-eżempji tajba tagħhom biex tgħaddu ħajja taqdu l-Alla u l-proxmu. Jilqakom mal-qaddisin fil-għena tas-sema fejn il-Knisja mqazza tifraħ u tgawdi bl-għaqda ta' wlieda fis-sliem ta' dejjem. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa fil-festa tal-qaddisin kollha fejn matula s-seminaristi Malcolm Saliba mill-parroċċa ta' Santa Marija f'Ħattart u Karl Andrew Xkembri mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija fil-Mellieħa stqarru pubblikament ir-rieda tagħhom li joffru lilhom infushom lill-Knisja biex iservu bħala saċerdoti. F'dawn il-jiem inżommu lil dawn iż-żewġ seminaristi fit-talb tagħna. Grazzi tal-inaqadtu magħna. Nawguralkom il-lejl it-tajjeb.